In-nuqqas ta' infermiera qed jitfa' pressjoni fuq is-servizz tas-saħħa u l-unions ilhom jitolbu li din is-sitwazzjoni tingħata priorità. L-ideat ix-shortage ta' staff hija xi ħaġa ilha ġejja ħafna snin. Issa l-Gvern se jibda diskussjonijiet biex iħajjar aktar persuni jidħlu għal din il-professjoni. Aħna għandna ideat biex kemm jista' jkun nagħmlu din il-professjoni iktar attraenti u dawn huma ideat li ħaniddiskutu mal-kollegi tagħna fid-Dipartimenti tal-Edukazzjoni u nixtieq li dan l-ideat jimmaturaw fil-futur qrib. Dan kien dak li kellu xi jgħid il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Ġotjena Bela. Net News taqsal il-Union li tirrappreżenta lill-infermiera dwar dawn id-diskussjonijiet. Bil-President tal-MUMN jgħid li ma jaf bl-ebda diskussjoni f'dan ir-rigward. Le, sissa il-Gvern għadu m'għamel l-ebda taħdidiet bħala Union meta aħna stakeholders prinċipali fir-recruitment ta' nurses. U spjega li jekk ma jitranġawx il-pagi, is-sitwazzjoni se tibqa' li. Li qabel ma jindirizzaw il-pagi li jirriflettu responsabilità tan-nies għaxejn nagħmlu recruitment għax in-nies jitilqu għedin. Paċ qal ukoll li kieku l-Gvern jagħmel sforz biex jattira l-mijiet ta' nurses li telqu mill-professjoni ġa jkun qed isolvi parti kbira mill-problema.